It-tħabbira tal-Park Nazzjonali tal-Inwadar qed tkun segwita minn 6 ġimgħat ta' konsultazzjoni li bdiet b'mod immedjat bil-Ministru Leo Brincat jattendi fil-lokalitajiet tal-madwar jisma' x'għandhom xi jgħidu n-nies. L-ewwel laqgħa saret f'Ħażabbar bil-Ministru Brincat jisħaq li l-Gvern m'għandu l-ebda ħsieb li jwaqqaf id-delizzji tan-nies tal-Inħawi, biss huwa importanti li kollox isir b'mod regolat biex il-park jinżamm tajjeb. Il-kontribut tal-pubbliku se jwassal biex il-Gvern ikun jista' jkompli bil-proġett b'aktar għarfien dwar x'qed jistennew minnu n-nies tal-Inħawi. Tkellimna ma' Silvio Parnis mill-Kumitat Konsultattiv tal-Proġett dwar l-importanza tal-parteċipazzjoni tal-pubbliku f'dawn il-laqat. Xi kultant in-nies jipparteċipaw wara li jaraw il-proġett qiegħed isir. Di mhux xi ħaġa ta' pajjiżna imma xi ħaġa li ssir mad-dinja kollha, però aħna li qegħdin nemmnu f'konsultazzjoni inħeġġu lin-nies li jikkonsultaw jagħtu l-idejat tagħhom, forsi jaħsbu li l-idejat tagħhom mhumiex importanti. Jiena nemmen li l-idejat tan-nies huma importanti biex inkunu nistgħu nibnu politika biex inkunu nistgħu nibnu dak li aħna rridu nagħmlu għan-naħa t'isfel ta' Malta. Xi ħaġa li ħasbet li n-nies tal-post hija dwar se jsir minn binijiet li huma proprjetà privata. Iżda dawn kienu żgurati li artijiet tal-bdiewa u binijiet li diġà jinsabu fil-post mhux se jsirilhom ebda ħsara jew tibdil. Għandna wkoll nies li għandhom kamra li kienet imġarfa u żammewha u natfuha ħadu ħsiebha u jiena nemmen illi jekk ilha dina 50 sena f'idejhom billi ħajsir il-park m'għandniex għalfejn aħna naqbdu neħduhom. Fost is-suġġerimenti fil-laqgħa kien hemm biex is-sit l-arar tas-Salib ikun parti mill-park. B'hekk ikun żgurat li l-ikbar park naturali fin-nofsinhar ta' Malta ma jkunx nieqes mill-flora u l-fawna.